L-eks Ministru Tonio Fenech qed jibqa' jiddefendi r-rekord tiegħu meta kien politikament responsabbli mill-Ene Malta. Dikjarazzjonijiet f'dan is-sens reġamilhom quddiem il-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi. Hemm saħansitra ddefenda l-ħsieb li kien esprima dwar kif l-Ene Malta se tinbih għall-ewro. Skontu, ewro se kien tajjeb jekk min jieħu l-Ene Malta jieħu wkoll id-dejn. Kieku veru li l-Ene Malta għandha dejn ta' 850 miljun, kif repeta kemm il-darba dan il-Gvern. Kieku, jekk xi ħadd jgħidli, għatini euro u noħodlok din il-kumpanija bid-dejn kollu tagħha, dak il-persuna effettivament tkun ħallsitek 850 miljun. Għal darb'oħra Tonio Fenech reġa' tkellem kontra l-investiment ta' aktar minn 300 miljun euro li Shanghai Electric għamlu fl-Ene Malta. Skontu dan lanqas euro ma jiswa. Il-problema hi li ċ-Ċiniżi lanqas euro ma tawna. Dawn ħadu aktar mill-euro li skont intom, skont il-Gvern illum jien kont lest nieħu basta jieħdu id-dejn kollu fuqhom. Intant wara li fl-modi deskriva r-roħs fil-kontijiet tal-enerġija bħal Alice in Wonderland u żamm il-Power Station tal-Marsa miftuħa, Fenech qal li dawn il-kisbiet u oħrajn fil-qasam tal-enerġija qegħdin isiru bis-saħħa tiegħu. Għaliex dak li qed jagħmel il-Gvern illum bir-rispett kollu s'issa mhuwa xejn mill-policies li jagħmelu, imma biss qed jaqta' l-frott baxx illi niżel minħabba l-proġetti li għamilna aħna. Fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li kien jiddiskuti x-xiri taż-żejt mill-Ene Malta fi żmien li hu kien Ministru, Tonio Fenech qal li fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali kien inġust u ddeskriva l-proċess fil-Kumitat bħala xerejd.